Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 6, versi minn 43 sa 49. F'dak iż-żmien Ġesu qal: ma hemm siġra tajba li tagħmel frott ħażin, kif anqas ma hemm siġra ħażina li tagħmel frott tajjeb. Kull siġra mill-frott tagħha tingħaraf, ħadd ma jiġbor it-tin mix-xewk, anqas l-għeneb mill-għolliq. Il-bniedem tajjeb mit-teżor tajjeb ta' qalbu joħroġ it-tajjeb, u l-bniedem ħażin mit-teżor ħażin tiegħu joħroġ il-ħażin, għax mill-abbundanza tal-qalb jitkellem il-fom. Għaliex issejħuli mulej u mbagħad ma tagħmlux dak li ngħid jien? Kull min jiġi għandi u jisma' kliemi u jagħmel dak li ngħid jien, ħanajdilkom lil min jixbaħ. Jixbaħ lil wieħed li rid jibni dar, ħaffar fil-fond sa ma sab il-blat u fuqu qiegħed is-sisien. Imbagħad għamlet ix-xita bil-qliel, il-wied niżel b'qawwa kbira għal fuq dik id-dar, imma ma setax jeżżiżha għax kienet mibnija tajjeb. Iżda min jisma' kliemi u ma jagħmilx xi ngħid jien, jixbaħ lil wieħed li jkun bena daru fuq l-art mingħajr ma qiegħed is-sisien. Il-wied niżel b'qawwa kbira għal fuqha u minnu fih iġġarfet u saret ħerba kbira minn dik id-dar. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Li kieku wieħed kellu jkun avżat minn qabel f'xi diżastru li jkun se jseħħ, wieħed ikun ippreparat. Kif ngħidu bil-Malti, bniedem avżat nofsu armat. Meta Ġesu qal din l-istorja, probabbilment kellu f'moħħu il-ktieb tal-Proverbji, kapitlu 10, vers 25 li jgħid: tgħaddi t-tempesta u jgħib il-ħażin, imma l-ġust jibqa' fis-sod għal dejjem. X'sinifikat għandha din l-istorja għalina? It-tip ta' pedament li fuqu nibnu l-ħajja tagħna jiddetermina jekk inkunux nifilħu għat-tempesti li jiġu fuqna. Ħafna drabi il-bennejja jibnu il-pedament tad-djar meta t-temp u l-art ikunu fl-aħjar kundizzjonijiet. Trid tkun għaref, taħsib u għaqli biex tkun taf il-pedament ser jibqa' sod anke meta affaċċjat ma' diversi kundizzjonijiet. Bl-istess mod, il-karattru tagħna, sod jew le, juri ruħu fl-għażliet li aħna nagħmlu, speċjalment meta jkollna naslu bejn dak li hu veru u dak li hu fals, bejn dak li hu tajjeb u dak li hu ħażin. Int tqarraq jekk ikollok iċ-ċans li tqarraq u tara li forsi bekk ser tiġik tajba? Int tikdeb jew turi wiġġ ieħor meta affaċċjat ma' sitwazzjoni imbarazzanti u li tkun ser tikkawżalek uġigħ? Persuna vera hi dik onesta u affidabbli quddiem Alla, quddiem il-proxmu u magħha nnifisha. X'inhu li jżommna l-bogħod milli ngħixu ħajja falsa u li tispiċċa b'mod diżastruż? Jekk nagħmlu l-mulej u l-kelma tiegħu il-blata u l-pedament tal-ħajja tagħna, allura xejn ma jkun jista' jċaqlaqna
jew iżommna l-bogħod milli nesperjenzaw il-preżenza u l-għajnuna t'Alla? Huwa l-mulej u l-kelma tiegħu il-pedament sod tal-ħajja tiegħek? Mulej, int l-uniku pedament li jibqa' sod anki f'mumenti ta' tiġrib u meta medded b'diżastru. Għatini l-erf, l-għaqal u karattru sod li neħtieġ biex nagħmel dak li hu veru u tajjeb u nwarrab dak li hu falz u kontrarju għar-rieda mqazza tiegħek. Ħankun dak li ngħix il-kelma tiegħek u mhux biss dak li nismagħha. Amen.